Il-Ministru għall-Affarijiet barranin George Vella appella favur l-għaqda bejn il-poplu Libjan. Iżda anke jekk jiġi format gvern ġdid Libjan mill-lejla, sostna l-Ministru Malti jaffaċċja qadmibsa ħafna mal-ewwel, il-ġlieda kontra l-estremiżmu tal-ISIS. Jiena minn qalbi nagħmel appell ukoll lill-Libjani kollha li realizzaw li bħalma naqdu kontra il-reġim ta' Gaddafi għal minn Gaddafi għandhom jinaqdu issa jnaħu differenzi kollha li għandhom bejniethom bħalissa jinaqdu ħalli ma jħallix pajjiżhom jiġi invadut minn din il-forza barbara. Is-servizzi ta' intelligenza f'Malta jinsabu impenjati ħafna. Qegħdin kontinwament f'kuntatt ma' pajjiżi oħra, ma' intelligence ta' pajjiżi oħra, ħalli jinqasam l-informazzjoni u anki l-idejat. Tkellimna mal-Ministru tal-Affarijiet barranin dwar xi tfisser li pajjiż ikun newtrali. Jekk inti qed taħdem favur il-paċi, inti mhux qed tieħu pożizzjonijiet kontra dak jew kontra ieħor imma favur li inti toħloq l-ambjent jew inkella toħloq il-kundizzjonijiet biex issir il-paċi f'dal-każ fil-Libja. Fuq kollox li pajjiż ikun newtrali ma jfissirx li jkun bla diviża. L-istess kostruzzjoni ta' newtralità ittik anki d-dritt li inti tagħmel trattati ma' pajjiżi oħra d-difiża tiegħek pereżempju, ittik id-dritt anki li inti tagħmel trattati ma' gruppi ta' pajjiżi biex jintlaħaq ta' tiġdid tal-paċi. Il-Ministru fakkar f'dak li ġara 4 snin ilu meta ajruplani ta' tip Mirage F1 tal-forzi Libjani waslu Malta wara li ż-żewġ piloti rrifjutaw jibbombardjaw lin-nies ċivili u ħarbu mill-ispazju tal-ajru Libjan. Dak li għamel ma kien kiser bl-ebda mod il-Kostituzzjoni ta' Malta, anki meta laqa ajruplani hawnhekk li ġew min-naħa ta' kontra ta' Gaddafi kienu kontra tiegħu. Jiġifieri hemm ħafna xwieħed jista' jagħmel fil-kamp bla ma tkun qed tmur kontra n-newtralità.